Kont naf li kien jew droga qabel, però kien clean. Kont inħossni safe miegħu għax kien naxil sen ikbar minni. Sakemm qbad pregnant, beda jgħajjarni, waqqani dawn il-ħin kollu u jgħidli apposta għamiltlek biex tibqa' taħt il-poter tiegħi. F'twildet it-tifla, beda jerfa' jdejh fuqi, jixrob kuljum. Kif kien jisma' t-tifla tibki, kien jirrabja u jgħidli waqqafa, aqfilha fl-istitut, ma rridx dal-istorbju. Mbagħad beda jieħu l-kok, sar aggressiv ħafna. Jiena kelli jgħid inhu, ħajt ikont ippjanajt ta' differenti. Il-vuċi tiegħek tista' teħilsek. Ċempel 179 jekk għandek bżonn lajnuna.